qegħdin miegħek u nżomm kelmti li nibqa' miegħek. Jekk qatt ma kont magħna, jekk qatt ma kellimtni, jien irrid insir nafek. Aħna nilqawk bidejna miftuħin. Aħna miegħek, jien miegħek għal Malta. Messaġġ b'saħħtu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta il-ħadd indirizza r-reli fil-qalba taż-Żurrieq. Wellidna kampanja li mhux biss hija pożittiva, iżda wkoll li kuljum qiegħda tentużjażma u tkompli timla aktar nies konvinzjoni li l-viżjoni li magħkom bnejna għalik u għal-Malta, għalik għal-Malta u għal-Għawdex hija dik il-viżjoni li tassew għandek bżonn. Kien reli li fih spikkat il-viżjoni b'saħħitha li għandu Bernard Grech għal pajjiżna, iżda fuq kollox spikka l-entużjażmu fl-eluq ta' din l-ewwel ġimgħa ta' attivitajiet bħala parti mill-kampanja Miegħek għal Malta. Preżenti fiż-Żurrieq, mhux biss żgħażagħ u familji, iżda wkoll anzjani u ħaddiema li qed jappoġġjaw il-bidla li għandu bżonn pajjiżna. Magħna m'hemmx diskriminazzjoni, magħna jekk kulħadd jagħmel il-parti tiegħu, magħna jimxi quddiem kulħadd. Meta wassal il-messaġġ tiegħu Bernard Grech ta' ħarsa lejn dawn l-ewwel jiem tal-kampanji elettorali ġimgħa li fiha il-Partit Nazzjonalista wara biċ-ċar kemm jinsab preparat mhux biss biex jikkampanja imma biex jiggverna lil pajjiżna. Matul din il-ġimgħa komplejna nikkonfermaw kemm tassew konna preparati. Ħasbu li se jaqbduna fuq siq waħda. Imma minflok sabu tim maqut ippreparati mhux biss biex nikkampanjaw imma biex nikkonvinċu li wasal iż-żmien li nerġgħu niggvernaw. Din kienet il-ġimgħa li fiha l-Partit Nazzjonalista nida programm elettorali b'aktar minn 500 proposta li fiċ-ċentru tagħhom hemm il-persuna. Proposti li kif spjega Bernard Grech huma intiżi biex kulħadd jgħix kwalità ta' ħajja aħjar b'aktar ħin għalih u leżistiegħu, igawdi aktar flus fil-but filwaqt li nħarsu l-ambjent ta' madwarna. Kemm kelmuna żgħażagħ matul din il-ġimgħa, entużjasti li se nkomplu noħolqu xogħol ta' kwalità li jħallas pagi għoljin u b'saħħithom. Bi gvern nazzjonalista immexxi minna mhux il-prezzijiet ikunu għoljin imma il-pagi tagħkom. Fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-Partit Nazzjonalista ħareġ bi proposti ta' tnaqqis fit-taxxi, rifużjoni fil-VAT, żieda fl-istipendji, għotjiet liż-żgħażagħ, għajnuna lil first time buyers, inċentivi lil bdiewa, is-sajjieda u r-raħala, viżjoni għal Għawdex u ħafna iktar. Meta nagħtikom kelma, dik il-kelma jien inżomma. Magħna se tkunu qegħdin tivvotaw għal-bidla u li għalhekk iva huwa possibbli li nkunu l-alternattiva li għandu bżonn dan il-pajjiż. Kien Kutajjer, Net News.